Il-qofol tal-funrun tal-President intlaħaq fi Pjazza San George fil-Belt Valletta bi spettaklu u entużjażmu li ma bħalu fejn spikka il-kulur vjola. Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca ringrazzjat lil poplu Malti Wawċi li għal darb'oħra reġa' kiser ir-rekord ta' dan l-avveniment kif l-attendenza kienet ta' madwar 16,000 parteċipant. Hija qalet li dan huwa poplu uniku li jagħmilha gburija li hi Maltija. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li minn sena l-oħra ngħidu li din il-funrun ma nistgħux nagħmlu aħjar, iżda kull sena il-poplu jirnexxielu jeleb lilu nnifsu. Il-Prim Ministru ppreżenta wkoll id-donazzjoni ta' 10,000 euro mill-Fond tal-Kawsi Ġusti lil Malta Community Chest Fund b'Risq Listrina. Dan filwaqt li ringrazzja lil President Mary Louise Colero Preca talli qed taqgħat lil poplu Malti Wawċi. Intant il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li okkażjoni bħal din hija tajba l saħħitna għax qegħdin nagħmluha għal kawża ġusta u fuq kollox isa biħa għall-laqda ta' bejnietna. Iż-żewġ mistednin tal-Unur Toto Schillaci u Francesco Mariottini wkoll esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal din l-attività b'an filantropiku.